Inselmulkom. Ek nilqawkom illum għat-tifħir ta' sbieħ il-jum li l-festa llum ta' San George Preka, il-Qaddis Malti. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u għarraj il-kbir ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-feħ il-blata tas salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbiru il-mulej, sultar kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u għarraj il-kbir ejjew naduraw. Inxandru r-reb u l-ġieħ ta' bniedem Talla li kien mexxej infaħħar mis-siraqli, għaddej fidil li sidu mlieħ bilena fis-saltna tiegħu. Bħala mexxej u mgħallem quddiem l-aħwa ta' xhieda sħiħa u wera l-ħajja msedqa u fittex bla mistrieħ bimġiebtu safja joġob il-Alla. Nersqu bit-tama u nitolbuh li fuqna tinżel il-maħfra u kull għajnuna f'waqta u bit-talb tiegħu jerfa' lejn is-sema xewqatna kollha. Lill-Alla waħdu s-seta l-ġieħ u s-saltna, għax tiegħu il-glorja fis-smewwiet għal dejjem, u jmexxi d-dinja kollha u sħiħa jżomma bil-liġi tiegħu. Amen. Intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Alleluja. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwen ħajk nanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Alleluja. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin, ħalli jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja l-Missierkom. Alleluja. Birku emejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewwiet il-mulej. Birku l-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku rjieħ kollha il-mulej, birku nar u sħana il-mulej, birku bart u ksieħ il-mulej, birku nida u borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej, birku ġlata u silġ il-mulej, birku lieli u ġranet il-mulej, birku dawlu dlam il-mulej, birku bera u sħab il-mulej. Ħadbirek l-art il-mulej, ħadfaħru u tolliħ għal dejjem.
Bierku montanji u għoljiet il-mulej. Bierku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Bierku ejjun il-mulej. Bierku wibħra u xmajjar il-mulej. Bierku ħod kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Bierku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Bierku bejjem u mrieħel kollha il-mulej. Bierku wliet il-bnedmin il-mulej. Bierek Izrael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Bierku assisin tal-mulej il-mulej. Bierku għaddejja tal-mulej il-mulej. Bierku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej. Bierku għaddisin u intom ta' qalpumli il-mulej. Bierku Ananija, Azarija u Misael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Imbierku l-Missier u Liben u l-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbierek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u sebħek fuq kollox għal dejjem. Ekk għandu jiddi d-dawl ta'kom quddiem il-bnedmin, ħalli jaraw l-emejjel tajba ta'kom u jagħtu glorja l-Missierkom. Alleluja. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, taqta' aktar minn xapla b'żewġ tixfar. Alleluja. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbibu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jetennew lit-Sion bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bisfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsejjaħ lil-fqajrin fir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjus b'żewġ tixfar f'idejhom biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastig lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen is-slaten tagħhom birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, taqta' aktar minn xapla b'żewġ tixfar. Alleluja. Ftakru f'dawk li jmexxukom, dawk li waslulkom il-kelma ta' Alla. Aħsbu fuq it-tmiem ta' ħajjitkom, imxu fuq l-eżempju tal-fidi tagħkom. Ġesu Kristu li hu dak li kien fl-imoddi issa u għal dejjem. Tħallux li tinġibdu l-barra mit-triq b'tagħlim xort oħra u barrani. Fuqek Ġerusalem qed tilassisa. Alleluja, alleluja. Lejlu nar ma jifqux ixandru isem il-mulej. Alleluja, alleluja. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Fuqek Ġerusalem qed il-assisa. Mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom li jitkellem fikom. Alleluja. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni, f'dar David għaddej tiegħu, bħalma kien wiegħed fl-imoddi, fomm il-profeti għad-disin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li jobgħoduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jagħtina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu traqatu, biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna,
li batinna mill-loli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom jitkellem fikom. Alleluja. Kristu għarraj it-tajjeb li taħajtu għannax tiegħu. Irroddulek ħajru fiċċa kontana nitolbuh u ngħidulu, ira il-poplu tiegħek mulej. Kristu intoġbok tqiegħed fil-Knisja tiegħek raja qaddisin bħal eżempju tat-tieba u l-imħabba tiegħek. Ibqgħu l-ħnina tiegħek magħna b'rajja bħalhom. Inti għadek taqdi l-uffiċċju ta' raj spiritwali permezz ta' dawk li tqiegħed f'ismek fuq il-merħla tiegħek. Żommna dejjem fit-triq it-tajba taħt il-ħarsien tal-mexxejja tagħna. Bil-qaddisien tiegħek li f'idejhom tafda il-popli turina lilek innifsek bħala tabib tar-ruħ tal-ġisem. Kompli fina bl-għeda l-misteru tal-ħajja u l-qdusija. Inti provdi bnedmin qaddisa biex jiraw il-merħla tiegħek bil-għaqal u bl-imħabba. Xerret id-doni tiegħek fuq ir-rajja spiritwali tagħna f'dawn il-gżejjer biex jarfu iqazzuna. Jew illum f'din il-festa ta' San George Preka, irresqulek ukoll mis-sirħanin il-membri kollha soċji kollha tas-soċjetà tal-mużew, hekk nitolbu għalihom bħala ringrazzjament ta' dawk li jagħmlu ma' kull wieħed waħda minna t-tagħlim li tawna u nitolbuk kompli jixħed ukoll l-Ispirtu Qaddis tiegħek fihom biex jarfu jimxu skont l-Ispirtu tiegħek jadattaw għal ċirkustanzi differenti fuq l-Ispirtu stess tal-fundatur San George Preka. U fiskiet issa ejjew kull wieħed waħda minna jagħmel it-talba tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla, inti ssejjaħ lis-saċerdot tiegħek San George Preka għal misteru tal-evanġelizzazzjoni. Għatina l-tolbuk li mħeġġin bit-talim tiegħu u msaħħin bl-interċessjoni tiegħu, aħna wkoll naħdmu bla għeda għas-saħħa tad-dinja u nħabbirku biex jitkattar l-att ta' dawk li jemnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, roddu ħajr lill-Alla. ġbarretna fl-imkien mulej, kelbtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għajn,
المحبة فين ميلادا امتا مارين تمولي امين تيش في Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-eżis l qegħdu nofru dil-Quddisa Arro Edgar u Mirjam Borġ u Vince Azzopardi. Illum il-Knisja qed tiċċelebra l-festa ta' San George Preka. Il-Qaddis tagħna l-Maltin ħuna li jieħud minna u kol jiftakruh. Jew nitħolbu l-mulej biex fuq l-eżempju tiegħu u li ra bżonn fil-Knisja ta' żmienu, it-tagħlim ma kienx isir sew tar-reliġjon, ħadem fuq dak il-bżonn u fada grupp ta' żgħażagħ li beda jedukaw. Jew nitħolbu l-mulej li skont l-ispirtu ta' San George Preka aħna ma ninvestux fil-inżommu u l-qadim imma ninvestu fil-ġdid, f'dak li jibqa', fl-edukazzjoni vera u ħajja u mhux fit-tradizzjonijiet. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħnina. Int kollok tieba mal-midinbin, Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla insejjaħt lis-saċerdot tiegħek San George Preka għal Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni. Għatina nitolbuk li mħeġġin bit-talb tiegħu u msaħħin bl-interċessjoni tiegħu, aħna wkoll inħabbirku bla għeda għas-saħħa tad-dinja u nħabbirku biex jitkattar lat ta' dawk li jemnu. Bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Min iħares il-liġi jeleb il-ġibdiet, iżda l-biża' tal-mulej iwassal għal erf sħiħ. Ma jitħallimx min m'għandux għaqal, imma hemm għaqal li jkattar l-imrar. Talim l-erf jikber bħal arar u t-twissija tiegħu bħal għajn ta' ilma ġieri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqa, ebda tagħlim ma jżomm. Jekk jisma' kliem il-erf min għandu it-tagħlim, ifaħru wiżit miegħu. Jisimgħu minn ħajtu jgħaddija fix-xalar imma ma jogħġbux u jitfgħu wara daru. Diskors li blaħ u bħal tagħbija fi vjaġġ. Imma fuq fom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid il-għaqli u nfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjien tad-debb u tagħlim għall-għaqli u bħal brazzoletta fid-drijow il-lemini. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jien irrid nibqa' fija sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Mexxini fil-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek għax fija nsib il-għaxqa tiegħi. Iġbidla qalbi lejn il-proġetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Tħallix il-għajnejja jħarsu lejn il-fruwa. Għatin il-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddejja tiegħek
li jint għamel ma' dawk li jibżgħu minnek. Warrab minni l-għajb li nibża minnu, għax tajbin huma d-digriti tiegħek. Ara kif jien imxenna għal preċetti tiegħek, bil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej, u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba għal min jenni, għax jinnafda fil-kelma tiegħek. Għallimnu mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Inti mela ibni, qawwi qalbek fil-grazzja li hi fi Kristu Ġesu. U kull ma smajt minn għandi quddiem ħafna xhieda, għaddih lil nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila jgħallmuh ukoll lill-oħrajn. Bagħti inti wkoll miegħi bħala sultat tajjeb ta' Kristu Ġesu. Ebda soldat taħt l-armi jekk irid jogħġob lil min daħlu fis-servizz ma jindaħħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja ċivili. Hekk ukoll l-atleta ma jieħux il-premju jekk ma jkunx mexa skont ir-regoli. Il-bidwi jitħabat għandu jkun l-ewwel wieħed li jieħu mill-frott. Ifhem x'qiegħed ngħidlek, il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David, skont il-Vanġelu li ħabbart jien. Għax jien qiegħed inbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dak li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja. Min ħares il-kmandamenti u jgħallimhom lill-oħrajn, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u qalilhom: morru fid-dinja kollha, xandru il-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srieb f'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u wettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk din il-festa tal-lum ta' San George Preka għandha tagħmilna ferħanin. Prek il-ferħ tagħna jkun għax wieħed minn sħabna sar qaddis, nistgħu ngħidu li nkunu qegħdin ngħixu fi bluwa. Għax il-qaddisin qegħdin hemm mhux biex impoġġuhom fuq pedestalli, imma qegħdin hemm biex narawhom, nirrelataw magħhom u nitgħallmu minnhom. L-tieni qari li qrajna llum mill-ittra ta' San Pawl lil Timotju jgħidilna ċaru tont li għandna nagħmlu l-almu tagħna. Isemmi s-soldat, isemmi l-atleta li biex jikseb il-premju irrid jimxi skont ir-regoli. Issa aħna r-regola tagħna hi Ġesu. Ir-regola tagħna hi li nfittxu bħal San George Preka li nagħmlu r-rieda tal-missier.
U kif irnexxielu San George Preka jagħmel ir-rieda tal-missier. Għalkemm kellu l-mard, kien josserva fi żmienu realtà, ċirkustanza partikolari li kien hemm iż-żgħażagħ u ma kellhomx min jgħallmilhom il-kelma t'Alla, min iressaqhom lejn Ġesu. Beda iħoss ċertu affarijiet fil-qalb tiegħu. Imbagħad għamel żmien ta' talb, jgħid li maħar fuq il-kamra tal-bejt jitlob, għamel żmien jinqat' hemmhekk ta' kuljum biex jaraf jiddixxerni r-rieda tal-missier. Ħal permess tal-kappillan tiegħu, mexa talab is-superjur tiegħu u beda din l-opra kbira. Meta għamel dan għamu l-irwiefen għax kien hemm min beda jaqla ħafna kontrih. U l-isqof ta' dak iż-żmien anke kellu jwafqu, kellu jagħlaq. U din trina wkoll parti mid-dixxerniment. Id-dixxerniment għandu jkun dejjem individwali jien u Alla fil-bidu mingħajr ma tesponi żejjed lis-superjuri. Mhux biex taħbilhom, għax dak xogħolhom hu li jiddeċiedu u li jipproċedu. Id-dixxerniment tal-ispiriti dejjem isir fuq livell foro interno mad-direttur spiritwali u wieħed l-ewwel jibda jagħmel il-ħidma, imbagħad jekk ġejja minn Alla tkompli, imbagħad tiġi approvata mill-Knisja, jekk ma tkunx ġejja minn Alla tieqaf hemm. Dak kollu li jibda minn fuq għal isfel normalment ma jiġrix, imma dak li jibda minn isfel għal fuq dak iseħħ. Ejja għalhekk nitolbu biex fuq l-ispirtu ta' San George Preka inkomplu narfu ir-rieda t'Alla, nkomplu nfittxu li nagħmluha, nkomplu nistħarġu tgħid Alla x'rid minna. U jew nitolbu wkoll għas-soċjetà tal-mużew. Għas-soċjetà tal-mużew biex hi skont l-ispirtu tal-istess fundatur tagħhom ma tiqafx ma' sistema li għamelu imma timxi l qudiem skont l-ispirtu tiegħu u skont il-ħeġġa li kellu hu u tkompli tadatta għad-dinja tal-lum għal kull pajjiż li fiha tmur. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Sem l-aktar ħaj, fit-talba tara dil-ħajr li jibnek għaminek, xinofra ġismu u demmu ukoll, fi sagrifiċju mdemmi tal-Kalvarju. O missier Alla inrodu lek ħaj, fit-talba eukaristika ta' jibrek, ma' udin ġewa fi et nofru lek il-ġil li tak fi sagrifiċju tal-Kalvarju. It-tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulejn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej il-ħobs u l-inbid biex bil-qawwa tal-Ispirtu qaddis tiegħek tbiddilhom fil-ġisem u d-demm tal-Verb tiegħek magħmul bniedem li lilu San George Preka offra u ta' kull nifs ta' ħajtu u ħabb fil-waqt li ħabbar bħala laxqa ta' qalbu. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna. Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int qatt ma titlaq il-poplu qaddis tiegħek u fiħnina tiegħek bla qis tibatlu profeti jurajja li bħeġġa b'umiltà ifaħruk.
fis-sejħa li għandu li jkun ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, poplu miksub għalik. Imnebbaħ minnek il-qaddej tiegħek George Preka, xorob sew mill-lajn safja tal-Evanġelu u mqanqal mill-kelma tal-Apostlu missierna Pawlu, it-tagħlim tal-fidwa għaddih lin-nies ta' fiduċja biex huma bħila jgħallmuh ukoll lill-oħrajn. Għalik barġit tal-Knisja u għall-glorja tal-verb tiegħek magħmul bniedem bi Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smawiet, imbierek min ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Edgar, Mirjam u Vince, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulej tal-għaloli, sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. U jew sanduru lejn Ġesu u flimkien magħkom jew nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Hekk Santa Teresa tgħallimna li t-talb u d-dialogu bejn il-ħbieb. San George Preka kien qaddis li mexxa man-nies. Għalhekk illum flok ngħidu t-talba normali li issa qegħdin nitgħallmuha bl-amment, nistedinkom biex kull wieħed u waħda minnkom li qed issegwuna issa tagħmlu t-talba tax-xewqa tagħkom skont il-bżonn ta' kull wieħed u waħda minnkom. Gloria al Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu,
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bil-ġisem u d-dem ta' ibnek li Mgħallem Divin tagħna, għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San George Preka infittxuh b'qalb safja u nħobbu lil ħutna bl-umiltà u l-manswetudni. Bi Kristus Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Bejjew issa nduru lejn Omna Marija u nitolbuha bit-talba li hi talbitna ngħidu minn dan is-santwarju. Sliema għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina.